Insellmilkom il-ġdid nilqakom għal programm News.mt huma diversi suġġetti u loqsma illi jinteressaw u jolqtu direttament jew indirettament lil poplu Malti u Awċi. Għalhekk huma diversi s-suġġetti illi l-Gvern lest illi jisma' dwarhom. Infatti sessjonijiet Gvern illi jisma' daħlu fit-tieni ġimgħa tagħhom. Insegwu x'ġara. L-ekonomija, id-drittijiet ċivili u dialogu soċjali, l-iżvilupp u l-ippjanar, it-trasport pubbliku u l-qasam soċjali. Il-koll loqsma li jolqtu lin-nies fil-laħam il-ħaj u li kienu diskussi fit-tieni ġimgħa ta' Gvern li jisma'. F'Kastilja n-nies baqgħet tattendi biħġara biex tagħmel l-argumenti tagħha, tistaqsi, tikkritika u tfaħħar fejn hemm bżonn. Il-Ministri u Segretarji Parlamentari reaġixxew, wieġbu u spjegaw. Iżda fuq kollox urew biċ-ċar li dan huwa gvern umli li lest li jisma'. Sansittra anke l-preżentaturi deru li qed jieħdu gost jipparteċipaw f'dawn il-laqgħat differenti fejn m'hemmx post tal-monologi tal-politiċi. F'ġimgħa fejn pajjiżna aħbarijiet ekonomiċi pożittivi ħafna fosthom il-ħruġ definittiv mill-proċedura ta' deficit eċċessiv u l-fatt li r-rata ta' tkabbir tal-impjiegi f'Malta kienet 3 darbiet aktar minn kemm kienet fl-Unjoni Ewropea, il-Ministru Chris Cardona tkellem dwar kif Malta għadha qed tiġbed l-investiment barrani. Is-sena li għaddiet kienu approvati investimenti ta' 143 miljun euro. Dawn huma proġetti li fuq 3 snin mistennija joħolqu aktar minn 2500 impjieg. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena il-Malta Enterprise diġà approvat 8 proġetti ta' investiment dirett barrani. Dan minn kumpaniji li fuq 3 snin mistennija jinvestu ma' 7 miljun u 300,000 euro. Fl-istess ħin għaddejjin id-diskussjonijiet dwar numru kbir ta' proġetti oħra bħal Venture Capital. Fl-amministrazzjonijiet preċedenti il-Venture Capital kien qatt ma jingħata ngħidu hekk l-ispinta meħtieġa biex ikun suċċess u jkun jista' jibda jressaq lejn Malta opportunitajiet ġodda ta' investiment. Dan il-Gvern qed jieħu perspettiva differenti tal-Venture Capital bit-tir li jistabbilixxi lil Malta bħala ċentru reġjonali f'dan il-qasam u bekk jitresqu fuq l-istess mejda kontributuri ta' finanzjament mill-pajjiżi żviluppati u imprenditori minn pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw u li allura jistgħu joffru opportunitajiet b'valur miżjud ħafna iżjed minn dawk li jeżistu fl-industri illi m'għandhomx daqstant opportunitajiet kummerċjali xi sfruttaw. Chris Cardona der sodisfatt ukoll jisma' lil pubbliku jitkellem dwar miżuri li ttieħdu u li se jagħmlu differenza. Fosthom lat dwar il-liġi tal-familja. Oħrajn fissru kif għal dan l-investiment hemm bżonn il-ħaddiema. Naħseb ukoll li din sitwazzjoni bħalissa difatti diskutejniha dal-aħħar miegħek fejn il-Kamra qiegħda tipprepara qiegħda taħdem fuq proġett fuq Skills Gap minħabba li tinsibu ruħna f'sitwazzjoni fejn mhux talli l-impjiegi nieżlin u maħniex insibu impjegati fis-setturi li għandna bżonn. Pożittiva wkoll l-aħbar li tas-Segretarju Parlamentari José Herrera li sal-aħħar tas-sena 2016 għandu jkun hemm 300 Wi-Fi hotspot madwar il-pajjiż biex Malta tassew tkun Wi-Fi state. Fil-qasam ta' teknoloġija tal-informatika hemm ħidma oħra. Sfida żgur illi trid tindirizza hija l-e-commerce. Ġifieri l-kummerċ li jsir minn fuq l-internet. U naħseb illi l-retail outlets tagħna, l-industrija tar-retail f'Malta trid tattrezza ruħha ferm aħjar dan is-suġġett biex tkun tista' iżomm mal-kompetazzjoni. Għandek kważi 18-20% tal-poplu Malti li juża l-e-commerce, però xi 3-4% biss qed jużaw il-kummerċ lokali. Allura rridu nagħtu spinta l qudiem. Jingħad li l-ekonomija tgawdi wkoll minn servizz ta' trasport pubbliku b'saħħtu u effiċjenti. Il-Ministru Joe Mizzi spjega kif il-ħidma tal-Gvern f'dan is-settur diġà qed ħalli l-frott anki jekk is-servizz għadu mhux perfett. U llum qed jimprovja ħafna t-trasport pubbliku u n-nies qed jużaw iktar trasport pubbliku. Li nista' ngħidu illi tax-xurb tikkomparah ma' xhur tas-sena l-oħra, hemm żieda ta' 9.5% ta' nies iktar jużaw it-trasport pubbliku. Dan huwa xi ħaġa pożittiva u fil-fatt
pożittiva ma ħolqtilna daqsxejn problema. Illa għaliex qed tikkaġunanna ċertu każi illi karozzi tal-linja jkunu full up. Għax il-karozzi l-oħra għadhom ma ġewx se jiġu sta bil-mod il-mod ġejjin xi ġimgħa nofs oħra jkollna l-bejn karozza tal-linja oħra ġdida. Fil-qasam ta' trasport saru wkoll numru ta' suġġerimenti, fosthom dawk marbuta ma' tnaqqis ta' traffiku fit-toroq. Sfida kbira l-amministrazzjoni tal-pajjiż fi żmien fejn anki frott tal-qagħda ekonomika b'saħħitha in-nies qed jixtru aktar karozzi. Forsi wasal iż-żmien illi nibdew nagħtu iċ-ċans illi ħajkun ngħidilhom tfal ta' 17-il sena ikunu jistgħu jsuqu mqar mutur ta' 1-5, jiġifieri mutur pjuttost żgħir u allura inqas perikolus. U forsi anka għall-ewwel sena tkun bla liċenzja, iġibu liċenzja però ma jħallsux liċenzja. Issemmew ukoll li żwiemel fit-toroq. Hawnhekk il-Ministru Mizzi ta' aħbar importanti li min jaf kemm qatt trid tqajjem id-diskussjoni. Qegħdin mmexxu quddiem biex nileġislaw biex l-affarijiet isiru kif għandhom isiru fejn jieħdu wkoll iż-żwiemel. Maħniex qegħdin il-bot, nista' ngħid li fil-fatt hemm laqa xi ġimgħatej oħra ma ser żball ma' tekniċi ma' kulħadd biex imbagħad terġa' ssir laqa ma' dawk li huma voluti kollha biex nippreżentawlhom l-avviż legali biex huma jagħtu l-feedback biex imbagħad nippreżentaw dal-avviż legali biex joħroġ jiġi publikat biex nistgħu mmexxu l qudiem. Dan kollu huwa marbut mal-kunċett ta' ippjanar tajjeb. Pjanar li ta' spiss jitla fuq l-aġenda nazzjonali u x'inhu s-settur. Iżda forsi l-akbar piż f'dan il-qasam jerfgħu s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-MEPA u simplifikazzjoni tal-liġijiet. L-iżviluppaturi jibqgħu semmu l-burokrazija, sfida kbira li qed jindirizza l-Gvern. U s-Segretarju Parlamentari kellu ċans ifakkar f'inizjattivi li forsi il-pubbliku jkun beda jinsa xi ftit. Naħseb waħda mill-ikbar burokrazija li naqset il-MEPA kienet il-burokrazija tal-flus. Jiġifieri taħt l-amministrazzjoni il-fees tal-MEPA naqsu beverage ta' 43%. Ġifieri jekk ma naqqasna xejn, naħseb di oġbitkom żgur l-MDA, kienet il-fatt li il-fees naqsu b'43%. Mhux qed nikdeb, u l-income żdied grazzi għal fiduċja ta' nies hemm barra u tal-MDA. Ġifieri naqqasna l-fees kważi bin-nofs tajjeb, imma l-income żdied b'10% jew iktar. Ekonomija tajba hija meħtieġa biex taqdi l-poplu, biex iċ-ċittadin ikun jista' jieħu l-benefiċċji kollha tagħha. U żgur li dan hu lan tal-Gvern b'ħidmietu fil-qasam soċjali. Il-pensjonanti huma priorità. Fil-ġimgħa li grupp ta' strateġija ħabbar proposti interessanti u innovattivi għal dan is-settur, il-Ministru Michael Farrugia tkellem dwar l-għanijiet tar-riforma li jrid ikun hemm fil-qasam tal-pensjonijiet. Kien hemm it-tim illi fil-fatt għamel l-istudju kollu, għamel il-prezentazzjoni u wera kif nistgħu pajjiżna nibdlu r-rotta u minflok. Kull sena waħda wara l-oħra, in-numru ta' pensjonanti jiżdiedu fir-riskju ta' faqar, ħankun qed nassiguraw li kull min ikkontribwixxa fit-totalità tiegħu il-kontribuzzjonijiet matul is-snin ħadd mhux se jkun fir-riskju ta' faqar. Għax wara snin twal jikkontribwixxu għal pajjiż, l-anzjani jixraqilhom dinjità. Dinjità mhux biss fl-ammont ta' dħul tagħhom, iżda anke fil-kwalità tal-kura u l-ħarsien li jingħataw fid-djar tal-anzjani. Bħala segretarjat għandna mekkaniżmi ta' skrutinju biex nassiguraw illi tingħata informazzjoni korretta u jingħataw ukoll servizzi ta' kwalità. Fih dan il-Dipartiment tal-Anzjani għandna sezzjoni apposta illi huwa kompost huwa magħruf bħala l-audit team fejn qiegħed ukoll hemmhekk jispezzjona to make sure illi s-servizz li nagħtu huwa servizz ta' kwalità. Il-qabżiet kbar saru wkoll fil-qasam ta' drittijiet ċivili. Iżda mis-sessjoni ta' gvern li jisma' mal-Ministru Elena Dalli ħareġ biċ-ċar li l-Gvern għadu mhux kuntent b'dak miksub. Hemm iktar persuni li wieħed irid jassigura li jkollhom id-drittijiet tagħhom imħarsa. Għalhekk fi żmien li ġej wieħed jistenna l-liġi tal-koabitazzjoni. Ġewwa issa
Rajna qegħdin naraw il-liġijiet, qegħdin naraw id-drittijiet li għandhom in-nies miż-żewġin, in-nies li qegħdin fl-Unjoni Ċivili, ħalli naraw li dawn id-drittijiet ikunu għand dawk in-nies li la jridu jiżżewġu u laqas jidħlu f'Unjoni Ċivili. Bħalissa qed isir ix-xogħol fuqha din il-liġi u dal-waqt ħankunu qegħdin noħorġuha għal konsultazzjoni pubblika. Għaliex ħadd m'għandu jsofri jew ikollu drittijiet inqas f'relazzjoni. Fil-fatt dan inebbaħ ukoll il-ħidma li qed issir kontra l-vjolenza domestika. Dan il-mument qed nifukaw ħafna, apparti fuq l-Istanbul Convention ovvjament, nifukaw ħafna fuq l-awareness u l-prevention. Qed nimxu ħafna, nagħmlu xogħol mal-Dipartiment tal-Edukazzjoni fejn diġà għamilna diversi laqat biex ikun hemm mhux biss awareness fit-tfal, imma awareness ukoll fil-professjonisti li meta jkun hemm dat-tfal li jkunu xhieda tal-vjolenza domestika ikunu jistgħu jgħinuhom. Dalli kellha ċans titkellem ukoll dwar il-ġlieda li qed issir kontra l-prekarjat. Iżda l-ħaddiema mhux paga biss għandu jkollhom diċenti. Irid ikun assigurat ukoll li jaħdmu f'ambjent sigur. L-awtorità kienet proattiva ħafna, tant li wara ħidma intensiva n-numru ta' inċidenti u n-numru ta' fatalitajiet naqsu sostanzjalment, tant li llum jipparagunaw tajjeb ħafna ma' dawk li hemm fil-pjata tal-Unjoni Ewropea. Però iktar minn hekk biex naqqat maħsib li kont qed tagħmel int li għandek ukoll il-protezzjoni tal-konsumatur, l-awtorità kienet attenta ħafna biex tara li ir-regolamenti kollha li hemm u fuq dak li hemm x'għasama health and safety għandek ħafna regolamenti, dejjem għadna attenti biex ma jkunx hemm piżijiet burokratiċi jew amministrativi żejda. U din naħseb hija xi ħaġa li hija ta' benefiċċju għall-konsumatur. Kien dan l-ispirtu ta' diskussjoni miftuħa li saret ġimgħa oħra ta' diskussjonijiet miftuħa fil-Bitħa ta' Kastilja. Fil-jiem li ġejjin id-dibattitu jkompli sakemm imbagħad fit-2 ta' Lulju se jkun il-Prim Ministru Joseph Muscat li f'San Tirmu itemm edizzjoni oħra ta' gvern li jisma' l-ewwel waħda għal din is-sena. Il-programm tagħna jixxandar darbtejn fil-ġimgħa nhar ta' tnejn u nhar ta' ġimgħa. Fil-ħajja maġla tal-lum faċli titlef xi programm. Iżda il-programmi kollha li aħna xandarna sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Infakkarkom ukoll li għandna paġna Facebook li aħna kontinwament naġġornaw min-naħa tal-Kamra ta' l-Aħbarijiet. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.